Joseph Joseph kienet din lajta ta' luf ta' zaza li hon u l-kumples ġampula biex għal darb'oħra juru l-jum wara l-Prim Ministru Joseph Muscat f'din il-kampanja elettorali. Waqt il-pre-election party tal-forum Zazah Laburisti f'atmosfera tal-aqwa mużika minn bosta DJs lokali, Zazah setu jiċċelebraw bħala familja waħda il-bosta kisbiet li l-gvern Laburista rnexxu li jikseb għalihom tul dawn l-aħħar 4 snin. Kien għalhekk li f'din l-okkażjoni l-Prim Ministru Joseph Muscat indirizza Zazah preżenti b'messaġġ pożittiv u ta' fiduċja u qal li dak li nkiseb sa' issa huwa biss il-bidu. Din ma kienx l-aħħar attività mtella mill-forum Zazah Laburisti e kif nhar it-tlieta 30 ta' Mejju, iż-Zazah Maltin u Awċinu huma mistiedna biex jattendu fil-kumpless Una f'Taqali biex jisimgħu il-messaġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Dan erba tim qabel jagħmlu d-deċiżjoni importanti għall-futur tagħhom nhar is-Sibt 3 ta' Ġunju.